Il-Ministru Dolores Kristina żlet l radio tal-Partit Nazzjonalista biex fuq tħabbar l-instabet soluzzjoni dwar l studenti li ma kienu s-sirriġu għacċettati għal-kors tal-għallima fl università ta' Malta minn li dawn kellhom il-kwalifiċi neċessarji. B'reazzjoni għal dan il-kellima laburisti Avarist Bartolo u Owen Bonnici fil-waqt li esprimew is soddisfazzjon taħħom l-instabet din is soluzzjoni saħqu u li għan li l-kwistjoni delikata bħal din tiġi solvuta ftit sigħat biss qabel il-ftuħ tas-sena l-ġdida fl-università. Il-Partit Laburista reġa' mfasedza li f'każ li dawn l-istudenti tħallu barra dan kien ikun sar biksur tal-liġijiet li jirregolaw l-ammissjonijiet fl-università. Il-Partit Laburista qal li Dolores Kristina taħti direttament għal każ ieħor ta' ta' pjana rakut. Id-deputati Laburisti Verist Bartolo u Mbonniċi qalu li għandu jingħat ċaru tont jekk l-istudenti kollha li applikaw għall-PGC Apparti dawk li applikaw għall-kors tal-bied u miss kol ser jiġu aċċettati biex ikomplu bl-istudji tagħhom minn r il il illi